Bażikament fil-Forensic ta' Malta għandna 9 units. Fil-fatt dan l-apparat jintuża mill-unit li jiena nħobb insejjaħlu huwa l-qalba tas-sistema. L-qalba tas-sistema huwa s-Scene of Crime Unit huma dawk in-nies li jħorġu fuq il-xena tar-reat u jirrekordjaw, jippreservaw u jiġbru l-evidenza minn fuq ix-xena tar-reat. It-taqsima tal-forensika fil-korp tal-Pulizija tmur lura l-bidu tas-seklu 20 bdiet bl-analiżi tal-marki ta' swaba. Illum il-ġurnata hija taqsima magħmula minn 62 uffiċjal, 33 pulizija u 29 uffiċjali ċivili, kollha gradwati jew imħarġa fix-xjenzi. L-ewwel ma jmorru fuq il-post huma l-uffiċjali tax-xena tar-reat, jiġbru l-evidenza u jippreservawha jaħduha lura l-laboratorju u hemmhekk tibda l-analiżi. Meta jiġu hawnhekk dik l-evidenza li jkunu ġabru tkun inġabret għal xi ħaġa. Issa jekk hux biex tiġi preservata u tiġi preżentata l-qorti bħala prova minnan fiha, jew inkella għandek evidenza oħra li trid tiġi eżaminata għal xi tip ta' evidenza oħrajn. Min xara sa traċċi tad-demm f'nofs ħerba ta' splużjoni t-taqsima tal-forensika għajnej affukati għad-dettall. Ranges hot! Firing! Bħal kull biċċa d-oħra li tintuża sfortunatament tiġi użata b'mod abbużiv mill-kriminal. Arma tagħna bħal kull biċċa d-oħra ħadħalli il-marki u s-sinjali tagħha u ħadħalli l-evidenza tagħha. Bis-saħħa ta' din l-evidenza li tħalli warajha arma tagħna sew kienu balal sparati il-biċċa ta' quddiem. Ħadd ippermettilna barra li nixbru dik l-evidenza billi tuża scientific method sabiex inti tkun kapaċi tidentifika dik l-arma minn miljuni kollha tal-armi kollha li jew fid-dinja bħala dik responsabbli għal dik l-isparatura. L-Ispettur Xarlo Qasajlu 29 sena fit-taqsima tal-forensika iħossa parti minnu. L-investiment għalli li jgħin lil membri ta' din it-taqsima ikomplu jirfinaw xogħolhom. L-apparat jiswa mitlu deb. Daw ma torches daqsxejn differenti, dawk li huma msejħa bħala crime lights. L-speċjalità ta' dat torches huma li għandek wavelengths differenti. Basically, bħal din il-kaxxa għandek 9 torches li coverjaw il-wavelength kollha mill-wavelength tal-UV sal-wavelength tal-infrared. Min analiżi dettaljata tal-marki ta' swaba sar ritrattu modelli 3D kollox jgħin biex jitfit mal-investigaturi il-fatti permezz ta' xjenza jagħtu stampa preċiża ta' kif seħ reat. It-taqsima tal-forensika jew kol membru fil-European Network for Forensic Science u taħdem jitfit magħha. Din it-taqsima hija part integrali mill-investigazzjonijiet u inkjesti li jsiru brabta ma' reati ta' kull tip, b'uffiċjali tagħha jkunu wkoll mitluba jiġdu fil-qorti.